Meta l-komunitajiet Ewropej jeskludu lil Musulmani u dawn jispiċċaw mingħajr impjieg u ħbieb, l-Istat Iżlamiku jaħtaf l-opportunità u juri li qed jissimpatizza magħhom. Sarah Gilson, esperta dwar it-terrorizmu, qalet ma' one.com.mt li dawn iweduhom ħajja aħjar u joffrulhom impjieg li jħallas tajjeb. Isibuhom id-disprati tant li jispiċċaw jissieħbu magħhom għax ma jkollhomx alternattivi. Gilson qalet li dawn l-ewwel jibdew bit-tqejjed ta' bombi lemmu l-hawn u s-sitwazzjoni teskala sakemm jispiċċaw jagħmlu bombi suwiċidali. Fi kliem laqdiet terroristiċi saru javviċinaw in-nies mis-Sirja u l-Iraq permezz ta' siti soċjali għax jużaw Twitter, Facebook u l-website tagħhom. Huma terrorist group li huwa pjuttost modern, mhumiex bħal Al-Qaida li nafu aħna, mhux bħal gruppi oħrajn li nafu bihom. U huma qed jieħdu vantaġġ mill-medja wkoll, qed jieħdu vantaġġ mis-social media, qed jieħdu vantaġġ mill-internet. U din hija daqsxejn sfida għalina, però naħseb għandna niġġielduha u niġġielduha fuq żewġ punti, ġifier kif semmejt l-ewwel fuq livell politiku u fuq livell prattiku. Irrimarkat il-ħtieġa li jkun hawn sistema ta' integrazzjoni adegwata li tinkludi studju dwar kif tiffunzjona s-soċjetà Maltija u dwar in-nies li jidħlu f'pajjiżna. Iżid tgħid li l-integrazzjoni trid tkun reċiprokata minn dawk li jaslu fil-pajjiż billi ma jinqatawx għalihom. Intant is-servizzi sigreti ta' kull pajjiż, inkluż ta' Malta, janalizzaw kontinwament dak li jkun qed jiġri madwarna. Gilson iddeskriviet is-servizzi ta' pajjiżna bħala tajbin, iżda ma jfissirx li ma nistgħux nintlaqtu minn attakki terroristiċi. L-esperta qalet li l-istati membri tal-Unjoni Ewropea jitkellmu ma' stati oħrajn biex jinvestigaw tali persuna suspettata u f'temp ta' 15-il minuta jgħaddu l-informazzjoni lil xulxin u minn hemm wieħed jara jekk jibqax isegwi lis-suspettat. Meta toħroġ minn grupp minn għaqda bħall-Unjoni Ewropea qed titlef ħafna benefiċċji fis-sens ta' terrorizmu qed titlef dik is-sens ta' sigurtà. F'temp ta' 15-il minuta jekk aħna għandna suspett fuq suspett ta' terrorist jew suspett fuq xi ħadd nistgħu nikkollaboraw mal-Unjoni Ewropea u f'temp ta' 15-il minuta ikollna l-intelligenza li għandna bżonn u jkollna dik l-għajnuna li jkollna bżonn biex inwaqqfu dak li jkun u anke biex nippruvaw insolvu ċertu problemi. Jiġifieri jekk inti l-Ingilterra ħajħorġu mill-Unjoni Ewropea ħajaraw li ħajdumu iktar minn ġurnata bejn wieħed u ieħor 140 ġurnata.